Wara illi l-ħat Roberta Bella kellu jaqalla lura l-eks Ministru Laburista ta' żmien Mintoff Carmenu Vella l-għada l-Prim Ministru qabbat lil wip Laburista Naomi Kakija u lill-Ministru Chris Bonet biex ifaħruha 15-il minuta sħaħ f'konferenza tal-aħbarijiet li trattat il-5 snin ta' tmexxija tiegħu. F'din il-konferenza l-kelliema ma semmew xejn fuq kif il-pajjiż f'dawn il-5 snin falla lil diversi nisa li spiċċaw vittmi ta' violenza domestika u ma semma xejn lanqas dwar l-investiment li jeħtieġ isir fil-qrati tagħna. Din il-ġimgħa stess l-inkjesta dwar il-qtil ta' Nicolette Girxi konkludiet illi jeħtieġ illi jkun hemm aktar riżorsi biex tiġi miġġielda l-violenza domestika u illi fuq kull rapport għandu jsir risk assessment. Il-konklużjonijiet tal-imħallef irtirat Lawrence Quintano taw ċamata lill-operat tal-Gvern partikolarment f'dak li għandu x'jaqsam mal-qrati speċjalment dwar iż-żieda li hemm bżonn fin-numru ta' maġistrati sabiex kull każ ta' violenza domestika jingħata l-importanza li jixralu. Iżda il-web tal-Grupp Parlamentari Laburista ma kienx kapaċi twieġeb lil Net News meta staqsejnija għal time frame biex naraw meta l-Gvern fi ħsiebu jżid il-maġistrati. Hija qalet biss illi dawn ir-rakkomandazzjonijiet jitlu fis-seħħ mill-aktar fis possibbli. Fejn tidħol qasam tal-ġustizzja wkoll għaddej b'numru ta' riformi varji u bla dubju li l-Gvern ħajkun qiegħed jara rekomendazzjonijiet li saru u jara kif jista' jimplementuhom mill-iktar fis possibbli. Dan mingħajr ma tat l-ebda ħiel dwar meta ser jitlu fis-seħħ ir-riformi meħtieġa biex tassew tiġi miġġielda l-pjaga tal-vjolenza domestika.